Malta ġiet deskritta bħala mudell uniku għal pajjiżi madwar id-dinja fejn jitlu testijiet ta' smigħ bla ħlas. Dan qalu Patrick Dees, koordinatur internazzjonali tal-Hearing Health Forum. Permezz ta' 4 ċentri madwar Malta minn proġett pilota li tmexxa mill-Assoċjazzjoni Awdioloġisti Maltin, irriżulta li minn 515 test ta' smigħ li saru, 41% ta' dawk li pparteċipaw instab li għandhom impediment fis-smigħ. Matul is-sessjonijiet residenti minn madwar 24 lokalità differenti resqu l-qudiem biex jagħmlu dawn it-testijiet ta' smigħ. Il-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur, Giulia Farrugia Portelli, ħabbret li wara l-proġett pilota bl-isem ta' Hearing Care for All, fix-xhur li ġejjin se tinbeda kampanja fuq skala nazzjonali biex jiżdied l-għarfien dwar kif nistgħu nipprevenu it-telf ta' smigħ minn età żgħira u nilqgħu għall-esklużjoni soċjali li ġib magħha din il-kundizzjoni. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet li Eat Fit se jitkompla l-proġett pilota b'aktar testijiet ta' smigħ firħula oħrajn. Il-pass li jmiss issa hu li Malta tniedi kampanja edukattiva fuq bażi nazzjonali kif ukoll tniedi t-tieni parti ta' dan il-proġett pilota. L-għan tiegħu hu li jidentifika minn stadju bikri f'każijiet fejn persuni jista' jwassal għal diżabilità tagħhom f'każ li ma jingħatawx il-kura it-trattament neċessarju biex is-sitwazzjoni tagħhom tkun indirizzata. L-Europarlamentarju l-Viċi President tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew, Alexa Saliba, qal li jinsab sodisfatt ferm li Malta qed tkun proattiva u tieħu dawn it-tip ta' inċentivi li permezz tagħhom qed tissok tal-promozzjoni tas-saħħa tas-smigħ bl-aqwa mod possibbli. Malta hija eżempju mhux biss fuq bażi Ewropea imma wkoll fuq bażi internazzjonali ta' kif l-aħħar mill-aħħar nistgħu noffru kura ta' kwalità tas-saħħa adekwata tas-smigħ liċ-ċittadini tagħna.